Ovvjament, u rrit jevita is-search. Is-search mill-isseħ. Is-search li saret. Mhux hekk? Dil-famuża search li inti kont fuq l-adba tiegħu. Mhux vera. Jiena qatt ma kont fuq l-adba tiegħu. Al kontrarju tal-li prova jajtu fil-pubbliku. Sal-beħ kien għadu jgħida. L-istorja ħan rakkontaħilek u ħanilek xi prova jagħmelu biex jivvinta kidba. L-istorja illi jiena ma kontx naf għax daw ikunu affarijiet sigriti illi ħassir search fid-dar tiegħu. Jiena dakinhar kont waqt li evidentement kienet qed isseħħ is-search f'Jannar ta' 2021, jiena minn tant postijiet insertajt qiegħed nagħmel press conference quddiem id-depot tal-Pulizija. Għamilt il-press conference. X'in il-press conference? X'in kienet il-press conference? Normalment nagħmlu mad-9 u nofs. Ma niftakarx bleżat, imma xi ħaġa verifikabbli. Verifikabbli ma' min? Anka l-Facebook post tagħna, daw jibqgħu il-logjati, jibqgħu jidhru. Okay. Jiena spiċċajt il-press conference, kelli persuna miegħi li kienet jiffilmjani, morna il-Furjana stess, il-klab tal-futbol tal-Furjana, nieħdu kafe u toast, għadna nitkellmu hemmhekk, f'xi mument jiena tlaqt minn hemmhekk, kelli qadja mort nagħmilha, kont semmur lura l-uffiċċju, u membru tal-pubbliku informani għalli madwar id-dar ta' Joseph Muscat hemm xi attività partikolari, nissuspetta illi marru l-pulizija u hemm xi moviment partikolari. Jiena Da x'in da naħseb saru d-9 issa. Le, 9 qabżuhom sew. Ma niftakarx fiex xejn kienet il-press conference, affarijiet li nistgħu niċċekkjaw imma. Il-fiċċija mhux famużament saret kmin ħafna filgħodu. Mill-medja jiena intqal li saret fis-7. Sewwa. Mela, immaġina, press conference ejja ngħidu bdejna fid-9. Nkunu ħadna sa' 9:30. Imbagħad morna ħadna kafe, mela saru xi 10:15, kelli qadja għaddejt nagħmilha. Kont semmu l-uffiċċju mela deġa saru xi 11. Jiena għaddejt minn quddiem id-dar tiegħu, rajt ma waqafx bil-karozza, jien rajt li kien hemm ġurnalist u kien hemm kamera person tiegħu u rajt illi kien hemm il-pulizija li jkunu wasla normalment hemmhekk. Li assumejt illi jkunu wasla normalment. Jiena qatt ma kont partikolarment għaddejt minn quddiem id-dar tiegħu. Ġifieri ma sibtix mill-ewwel għax qatt ma kienet b'xi mod fi triqti. Jiena bqajt għaddej bil-karozza, ipparkjajt b'xi 150-200 metru l-bot u ttawal biex narek u x'vera għaddejja search. F'ċertu moment tlaqt minn hemmhekk. Eventwalment sirt naf illi xi wasalt jiena is-search kienet deġa spiċċat. Ma stema xejn. Għandek, naħseb nistgħu nikkorraboraw dali qed jgħid permezz tal-post ta' Facebook, għandek għax ovvjament id-narrativa mhux dik, fis-sens id-narrativa tan-naħa l-oħra tal. U nista' nżidlek magħha għaliex wasal is-sibt, din kienet it-tlieta jew l-erbek niftakar sew. Wasal is-sibt, kont qiegħed mal-mara nieħu kafe naxxar, niġi telefonata mingħand l-editur tal-Illum, Albert Cauchy Cunningham, ċajtajna ftit, u tqalli issa minista l-qoddim ħan nirrekordjak. Qalli inti kont mal-bib, literalment mal-bib fuq l-adba tad-dar ta' Joseph Muscat waqt is-search. Jien ma tkellimx, qalli ma setgħid xejn, qatlu staqsini, qatlu għax inti qed. Qalli vera illi kont hemmhekk. Jiena irrakkontajt l-istess ħaġa li qed ngħid lilek, qalli jiena mhux hekk għandi informazzjoni, qalli jiena għandi informazzjoni literalment kont qudiem il-bib. Issa parti li nimmaġina l-pulizija ma jħallux xi ħadd propju qod hemmhekk waqt is-search. Jiena għatlu smatlu, hija ovvja li s-sors tiegħek huwa Joseph Muscat, għatlu dan nimmaġina illi għandu security cameras mad-dar, għatlu jiena nisfidaħ, jagħtik il-footage u inti fil-kasada, fil-faċċata tal-Illum, ikollok żewġ dejjer li jiena kont hemmhekk quddiem il-bib u li jiena kdibtlek. Dan ċempilli xerba sigħat wara, għalli isma' għalli dan m'għandu xejn. Qedlu se tagħmel, għalli mhux se nġib xejn, għalli dan ma ġara assolutament xejn. Jiġi it-tnejn jew it-tlieta u nisma'
diskors fil-Parlament ta' Glenn Bedingfield li evidentement kitibulu Joseph Muscat. Attak fuqi u fuq persuni oħra u jgħid li jiena persuna parti minn pon nies jgħidu li nikkontrollaw l-istituzzjonijiet. Għala esplicitament din l-isqarija? Uża dik l-espressjoni. Pon nies li tikkontrollaw l-istituzzjonijiet. Li nikkontrollaw l-istituzzjonijiet. Jien ma nafx minn fej dal-poter kollu li jattribuixxu lili u lil ħaddieħor minn fejn ġej. Naħseb jgħaraw kulħadd li jiena poter tal-tip żgur m'għandix. Ġifieri minn xi ħaġa li jiena sempliċement għaddejt minn hemmhekk u biex narek hux vera tissir sej, Joseph Muscat prova jibni montatura biex jgħid li effettivament jinkort naf qabel bis-search u dawn l-affarijiet kollha. Interessanti li Joseph Muscat qal li hu kien jaf qabel bis-search u qal li hu kien sar jaf. Wara search saħaq li hu kien jaf qabel? Wara search qal li hu kien jaf qabel. Jien smajt din l-istorja li kif fetaħ il-bib kien jaf li kienu se jkunu huma u tom xi fajl. Għallhom speċentom għal daġejtu. Ma nafx. Jiena x'sarem ġew? Però tista' tkun assolutament ma nafx. Fantazija wkoll ma nafx. Imma u min fejn jgħid li kien jaf fuq is-search? U jgħid li kien sar jaf minn post li saru fuq social media. U minn xi chats li saru twaslulu. Però jisema wkoll xi ħadd ma nafx ma nafx hekk għalik qed jalludi fejn jgħid li kien hemm xi ħadd li l-ġurnata ta' qabel kienet jisħaq li jaf li għal Joseph Muscat. Ma kienx qed jalludi żgur għalija u żgur ma kontx ma kontx naf. Addirittura Glenn Bedingfield f'dal-famuż diskors li kitiblu Joseph Muscat jgħid li meta jiena batna il-press call għal dik il-press conference, dik batnija għaliex konna nafu li ser research. Ġifieri fantaziji ma nafx jemminhom xi jew le Joseph Muscat daw. Però il-konferenza stampa fiha nfisha dwar xi kienet. Jekk niftakar sew dwar il-Pilatus kombinazzjoni. Okay, kien dat ngħidu 19 ta' Jannar. Dan l-artiklu Republica calls on police to charge former Pilatus bank officials with money laundering. Mela, ġifieri inti waqt li kienet għaddejjed fiċċija evidentament kont qed tagħmel din il-konferenza stampa. Issa dan hawnhekk ovvjament ikunu ħadu xi siegħa biex itellgħu. Biex itellgħu, eżatt. Ġifieri il-ġurnalisti tellgħu l-isqarrija tiegħek fil-11-20 pressa poco. Jiġifieri ma. U kont ħalt id-depo ġifieri biex inħalli denunzja lill-Kummissarju. Kif din in-narrativa baqgħet tgħix meta hija evidentament ma tistax ikkorrabora mar-realtà? Għaliex, ovvjament, Joseph Muscat baqa jimbutta, għamil diversi posts. Inti ma mbuttajx lura? Iva, jiena ċħatta. Jiena ċħatt dak li kienet jgħid Joseph Muscat. Joseph Muscat addirittura kien talab li ssir inkjesta dwari. U jien m'għandi xejn x'naħbi u jiena. Inkjesta dwar xi ma? Inkjesta dwar il-possibilità li kont naf minn qabel bis-search. U la darba talaba l-inkjesta. Il-proċessu talaba dil-problema b'Joseph Muscat. Dan jgħida fuq Facebook, pero ma jmux jitloba formalment. Aħna meta l-inkjesti li għanna, ma nkunux għedni jom xi press conference jew xi Facebook post, għanna nkunu permess tal-avukati tagħna nkunu tlabnihom formalment fil-qrati. Joseph Muscat jgħid li għandha ssir inkjesta, per ma jmux jitloba. Għaliex ma jrix li l-verità toħroġ. Għaliex jaf li kieku kellha ssir inkjesta dak it-tip jirriżulta li jiena ma kontx naf minn qabel bis-search. Mela tlaqna?